Banoffi Delight, Cherry Kiss jew Misty Blue. Ismijiet li mill-ewwel jagħtu idea ta' xi ħaġa tajba, kif fil-fatt hu. Dawn huma 3 mill-14 mocktail li ħolqut minn studenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi fi proġett maħsub bil-għan li adolescenti u żgħażagħ ikollhom disponibbli xarba friska u xi ftit avventuruża mingħajr il-ħtieġa li tkun alkoħolika. Ir-riċetti nġabru fi ktejjeb fejn hum fihom kif għandhom isiru, filwaqt li l-istudenti li ħadmu fuqhom ingħataw l-opportunità li jaħdmu fuq proġett li saħansitra kellhom iċ-ċans jippreżentaw lill-Ministru għall-Familja u l-Politika Soċjali. Ministeru li tal-appoġġ kollu tiegħu għal din l-inizjattiva għaliex l-użu tal-alkoħol fost iż-żgħażagħ huwa fost iktar li jħassbu lil min jaħdem fis-settur soċjali. Alfred Grixti, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, tenna kif sħarriġ juri li hemm maġġoranza kbira ta' żgħażagħ li kkonsmaw l-alkoħol f'diversi okkażjonijiet. Li rridu nilħqu huwa li l-ġenerazzjoni żagħżugħa li l-istatistika turina qed tixrob iktar mill-bqija tal-popolazzjoni Maltija u li anka il-medja hija ogħla mill-medja Ewropea, tkun taf li hawn mod ieħor ta' kif tixrob u tiddiverti mingħajr ma tagħmel ħsara lilek innifsek bix-xorb alkoħoliku. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi Pierre Fenech stqar kif dan huwa pass ieħor li ħal ITS blan li tinħoloq kuxjenza dwar il-konsum żejjed tal-alkoħol. Din qed tagħti opportunità liż-żgħażagħ li għandhom option oħra xi xorbu ma' dak li normalment mdorrijin bih fil-bars u r-restaurants tagħna. Aħna bħala ITS nisħu ħafna fuq l-edukazzjoni ta' nies li qed iservu minn wara l-bar. Fil-fatt is-sena l-oħra konna wkoll involuti fil-launch ta' Code of Ethics għall-barmen biex nevitaw il-libni ikun hemm l-abbuż mis-sustanzi alkoħoliċi. Ġifieri dina qed narawha bħala tieni step fil-edukazzjoni li nagħtu lill-istudenti tagħna aħna wkoll. Il-Ministru Michael Falzon tkellem sodisfazzjon dwar kif din kienet inizjattiva li jaqdet lil ħafna istituzzjonijiet flimkien.